L-għodwa tajba lil kulħadd. Illum 30 ta' Awwissu il-Knisja tiċċelebra t-22 ħadd ta' żmien ta' matul is-sena. Nilqawkom għal din il-quddiesa mis-Santwarju tal-Madonna tas-Saħħa ġewwa r-Rabat li jinsab fil-Knisja ta' San Franġisk fir-Rabat u huwa mmexxi mill-Patrijiet Franġiskani Konventwali. Il-Patrijiet ta' din l-ordni ġew Malta qabel l-1347 u kellhom l-ewwel kunvent u knisja tagħhom fir-Rabat ħdejn l-Isptar ta' San Franġisk li maż-żmien beda jissejjaħ l-Isptar ta' Santu Spiritu. Din il-knisja ġarbet ħsarat kbar bit-terremot tal-1793 u reġgħet inbniet mill-ġdid fl-1701 minn Lorenzo Gaffa. F'din il-knisja beda jiġi meqjum il-kwadru tal-Madonna tas-Saħħa minħabba r-rabta li għandu mal-Isptar ta' Santu Spiritu u l-Isptar ta' Sawra li jinsabu fil-qrib. Jiċċelebra l-quddiesa l-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi flimkien ma' membri mill-komunità tal-Patrijiet Franġiskani. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. Qegħdin hawnhekk fil-Knisja ta' San Franġisk, immexxija mill-Patrijiet Franġiskani Konventwali, fejn hawn devozzjoni speċjali wkoll lejn il-Madonna tas-Saħħa. Nsellem lil Father Charles Baldacchino li jmexxi din il-komunità li se naraw ukoll waqt il-quddies kif ukoll il-komunità kollha u lilkom preżenti hawnhekk għal din il-quddiesa u dawk kollha li qegħdin isegwuna permezz tal-televiżjoni jew midja soċjali. Nistedinkom biex flimkien niċċelebraw din il-quddiesa dejjem b'ringrazzjament lill-Alla u b'talba li jieħu ħsiebna u jħarisna lilna u l-familji tagħna. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Inti t-triq li twassalna int il-Missier mulej ħnejna. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħnejna. Inti l-ħajja li bija ngħixu fik mulej ħnejna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla flori ta' smawiet u paċi fnat lill-bnedmin ta' rida tajba. Nfaħruk, nberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla missieli tista' kollox. Mulej jibben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf Alla bin il-Missier. Inti tneħħi drubiet tad-dinja ħenna lina. Inti tneħħi drubiet tad-dinja il-qattal tagħna. Inti li qed fuq il-lemmin tal-Missier ħenna lina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu
وأنا تلزرش كل ملاهيار جاي كله منك نسل في قلوبنا المحبة لين اسمك واتينا اللي بالتهريج ريليجيوستانا تمشي القديم داك اللي يطيب فينا تحرسولنا بتحبركتانا بلا يدا بابنك جيسو كريستو سيدنا اللي ولا وميكيشو يسالتان في مكين ما الاسبيرتو سانتو الديم تديم. قري mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. Qarraqtni mulej u jien tqarraqt. Kont aqwa minni u għelibtni. Jien sirt id-daħka ta' kuljum, kulħadd jiddieħak bija. Kull meta niġi nitkellem jien ngħajjad u nxandar, moħqrija u ħsara. Il-kelma tal-mulej saret għalija tajjir u tmaqdir kuljum. U jienet, ma nsemmiħx aktar, ma nitkellimx aktar fismu, iżda f'qalbi hemm bħal nar jaqbad, magħluq f'għadmi. Ejjejt nżommu magħluq ġo fija, ma niflaħx aktar għalih. Il-kelma tal-mulej. Għalik imxenna jien mulej Alla tiegħi. Flimkien, għalik imxenna jien mulej Alla tiegħi. Alla tiegħi int, lilek ħerqan infittex. Ruħi bilaċċ għalik, għalik imxenna jiena, bħall-art nixfa, maħruqa bla ilma. Flimkien, għalik imxenna jiena mulej Alla tiegħi. Għalhekk ġejt narak fit-tempju mqaddes tiegħek biex nitaxxaq bis-seta u l-glorja tiegħek. Għax it-tieba tiegħek aħjar mill-ħajja, xuftejja jxandru it-tifħir tiegħek. Flimkien, għalik imxenna jien mulej Alla tiegħi. Għalhekk imbirkek tul ħajti kollha, nolli jdejja u nsejjaħ ismek, bħal bikel mill-aħjar li jsemmen nintela. U jannilek fommi b'xuftejn ferrieħa. Flimkien, b'xedda jiena mulej Alla tiegħi. Għax int kont għajnuna għalija, għaddel tal-ġwinħajk nanni bil-ferħ. Miegħek tingħaqad ruħi, int weżinni bil-leminija tiegħek. Flimkien, għalik imxenna jiena mulej Alla tiegħi. Qari mill-Littra ta' San Pawlo Apostlu lir-Romani. Nitlobkom ħuti għal-ħniena ta' Alla, offru ġisimkom b'sagrifiċċju ħaj, qaddis jogħġob lil Alla, jiġifieri l-qima spiritwali tagħkom. Timxewx max-xejra ta' din id-dinja, iżda inbidlu skont it-tiġdid ta' femitkom biex iseħħilkom tarfu x'inhi r-rieda ta' Alla, x'inhu t-tajjeb li jogħġbu, x'inhu perfett. Il-kelma tal-mulej. Alla ta' Sidna Ġesu Kristu jagħtikom spiritu ta' għerf biex tarfu x'inhi t-tama tas-sejħa tagħkom.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Dak iż-żmien Ġesu beda juri lid-dixxipli tiegħu li kien meħtieġ għalih li jmur Ġerusalemm, isofri ħafna mix-xjuħ u l-qasisin il-kbar u l-kittieba joqtluh u fit-tielet jum iqum. Pietru ġibdu leħ u beda ilumu u jgħidlu Alla ħares mulej ma jkun qatt li dan jgħaddi minn għalik. Iżda Ġesu daru qal lil Pietru itlaq minn qudiemi ja xitan, int tfixkila lija għax m'intix tqis il-ħwejjeġ ta' Alla imma qiegħed taħsibha ta' bniedem li int. Imbagħad qal lid-dixxipli tiegħu jekk xi ħadd irid jiġi warajja għandu jiċħad lilu nnifsu, jerfa' salibu u jimxi warajja. Għax min irid isalva ħajtu jitlifha, imma min jitlef ħajtu għall-imħabba tiegħi isiba. Għax ikun jiswilu l-bniedem jekk jikseb id-dinja kollha u mbagħad jitlef ħajtu. Jew xi prezzejat il-bniedem biex isalva ħajtu. Għax bin il-bniedem għandu jiġi fil-glorja ta' missieru flimkien ma' l-anġli tiegħu u mbagħad irrott lil kull wieħed skont ma wieħed ikun għamel. Il-kelma tal-mulej. Alla ħares mulej ma jkun qatt li dan jgħaddi minn għalik. Dan huwa l-kliem li Pietru jgħid il-Ġesu fl-Evanġelju hekk kif hu juri lid-dixxipli tiegħu x'hemm jistennieh. Id-tbatija, iċ-ċaħda, il-mewt, imbagħad il-qawmien mill-imwiet. Pietru jitħawwad ħafna dak li jisma', ma jistax jaċċetta illi l-Messija kellu ibati. U għalhekk jiġbed lil Ġesu lejh u jlumu. Imma meta jgħidlu ma jkun qatt li dan jgħaddi minn għalik, Ġesu jwieġbu bi kliem qawwi ħafna, b'ċanfira illi ma tantx tara bħala fil-kliem ta' Ġesu. Itlaq minn qudiemi ja xitan. Int tfixkila lija. Problema ta' Pietru kienet li rid Messija mingħajr is-salib. Rid is-salvazzjoni mingħajr it-tbatija. Ir-rebħa mingħajr is-sagrifiċċju. Imbagħad Ġesu idawwar kliemu li d-dixxipli kollha u jgħid jekk xi ħadd irid jiġi warajja għandu jiċħad lilu nnifsu, jerfa' salibu u jimxi warajja. Dan il-kliem huwa ċentrali għal kull min irid ikun dixxiplu ta' Ġesu għalina l-koll. Ġesu qed isejħinna biex niġdu lil nfusna, nerfgħu salibna u nimxu warajh. Ħanieħdu dawn it-tlet punti li jsemmi Ġesu. L-ewwel nett jgħid niġħdu lilna infusna. Jista' jkun li dal-kliem jinstema' stramp f'dinja fejn ninsistu ħafna fuq li aħna għandna nfittxu il-milja ta' ħajjitna. Ġesu ma jridx li aħna ma niżviluppawx it-talenti tagħna jew ma nfittxux li nimxu l-qudiem fil-karriera tagħna jew li ma naħdmux biex inkunu aħjar. Xejn minn dan. Li tiġħad lilek innifsek ifisser li jkollok il-kuraġġ li tgħid le lilek innifsek f'dak li hu ħażin, f'dak li hu ta' tfixkil. Nsemmi eżempju.
ċaħat irrabjak, tħoss fik ir-rabja, dik naturali. Imma tista' tħalli ir-rabja tmexxik u tibda tajjat, tinsulta, titkellem ħażin u tista' tiċħad lilek innifsek, ma tħallix ir-rabja tikmandak imma tibdilha f'azzjoni pożittiva. Iċ-ċaħda dejjem essenzjali għal ħajja tagħna nisranija. Mingħajr din iċ-ċaħda kif qed jifhimha Ġesu, aħna nispiċċaw skjavi tal-passjonijiet tagħna, ikkmandati minn dak li nħossu. Biċ-ċaħda narfu ngħixu ta' nies u noħolqu madwarna ambjent sabiħ. Ġesu jgħid terfa' salibek. X'jiġifieri dan? Aħna kultant naraw xi ħadd jgħix magħna u ngħidu dan is-salib iridu nġorru, jew xi ħadd jaħdem magħna. Verament ġieli hemm bżonn ħafna paċenzja u dan ikun is-salib. Kultant tista' tkun marda jew kundizzjoni. Aw qegħdin f'din il-Knisja ta' San Franġisk fejn hi meqjuma il-Madonna tas-Saħħa u ħafna jiġu għandha b'salib bħal dan. Imma rridu noqogħdu dejjem attenti, terfa' s-salib ma jfissirx li sempliċiment taċċetta dak kollu li jiġrilek. Nsemmi eżempju. Jekk inti persuna vittma ta' abbuż jew ta' vjolenza domestika u taħseb li dak hu s-salib tiegħek li taċċetta l-abbuż, li tbagħti vjolenza domestika, le, dak mhux is-salib li trid terfa'. Għandek salib. Ma s-salib hu il-passi li trid tieħu u l-għajnuna li trid tfittex biex ma tibqax issofri abbuż, biex ma tibqax vittma ta' vjolenza domestika. Dak hu s-salib. L-istess jekk inti taħdem x'imkien u tara madwarek prattiċi ta' korruzzjoni jew serq minn taħt, ma tistax tiraġuna li dak hu s-salib tiegħek li trid tiġġor fis-skiet. Għandek salib verament, imma s-salib hu li tieħu il-passi neċessarji biex twaqqaf dak li hu ħażin. Li ġor is-salib ma jfissirx li taċċetta l-ħażen, ma jfissirx li tħalli l-vjolenza tkompli, ma jfissirx li tibqa' sieket waqt li l-abbuż qed jeqret il-ħajja tal-bniedem. Li ġor is-salib ifisser li ssib il-kuraġġ tgħid dan hu ħażin u għandu jieqaf. Salib jista' jkun l-uġigħ li tkisser skiet, il-biża' tas-sejjied l-oħrajn, id-diffikultà li tibda mill-ġdid. Ġesu nnifsu ma kkuperax mal-ħażen. Huwa kixef l-ipokresija, sfida l-inġustizzja, iddefenda lid-dgħajfa. Għad ma dawk li kienu miċħuda u midruba. U għalhekk meta Ġesu jgħidilna biex nerfgħu is-salib tagħna, mhux qed jitlobna nkunu passivi quddiem il-ħażen. Qed jitlobna nkunu fidili lejn dak li hu sewwa anke meta dan ifisser salib, għax li nagħmlu it-tajjeb ikun diffiċli u ta' tbatija. Ġesu jgħid min irid isalva ħajtu jitlefha, imma min jitlef ħajtu minħabba fija isiba. Nistgħu nifhmu dan il-kliem ta' Ġesu xi drabi nippruvaw insalvaw ħajjetna billi nevitaw kull azzjoni, billi nipproteġu l-kunità, ir-reputazzjoni jew is-sigurtà tagħna. Nibqgħu sikta għax nitkellmu war iskjuż, nagħmlu kompromessi li niddefendu l-verità huwa ta' tbatija. Iżda fl-aħħar mill-aħħar ħajja mibnija fuq il-biża'
u fuq iskiet ma tkunx tassew salvata. Nitilfu xi ħaġa minn ruħna kull darba li nħallu l-ħażen ikompli sempliċement għax li nieqfulu ikun jiswinna wisq. In-nisrani mhux imsejjaħ biex ifittex it-tbatija. Aħna msejħin biex infittxu s-saltna ta' Alla. Iżda meta t-triq tal-verità twassal għad-tbatija, m'għandniex nabbandunaw il-verità sempliċement biex nevitaw is-salib. Ġesu ġar is-salib għax ħabb, u għalhekk is-salib li nġorru għandu jkun dejjem salib ta' mħabba. Qatt m'għandu jintuża biex jiġġustifika l-abbuż, l-oppressjoni u l-vjolenza. Salib mhuwiex arma biex iżomm lill-vittmi fi skiet u s-saltan l-omertà. Huwa s-sinjal ta' mħabba illi tikkonfronta l-ħażen u tirrifjuta li tħalli l-ħażen ikollu l-aħħar kelma. U Ġesu jgħidilna wkoll biex nimxu warajh. Jiġħad lilu nnifsu, jerfa' salibu jimxi warajja. U jridna nimxu warajh fit-triq li fl-aħħar mill-aħħar ma tiqafx fit-tbatija, imma twassal għall-glorja għal qawmien mill-imwiet. Nimxu warajh ifisser li jkunu li jagħtina d-direzzjoni tal-ħajja, li tkun il-kelma tiegħu l-ispirazzjoni għal kif aħna nagħixu. Miegħu nafu li mexjin fi triq tajba, mingħajru nafu li faċli nitlu fi sqaq li ma jwassalna imkien. Li nimxu warajh ifisser li nimxu fit-triq tal-verità, tal-kuraġġ u tal-imħabba. Ifisser li ma nikkoperawx mal-ħażen, li ma nibqgħux sikta żdan nitkellmu anki meta li nitkellmu jiswilna ħafna. Nitolbu il-mulej illum l-għajnuna biex inkunu tassew dixxipli tiegħu billi niġdu lil nfusna, nerfgħu salibna u nimxu warajh. U nagħmlu dan bil-ferħ u bil-konvinzjoni li din hi t-triq rebbieħa li twassalna għal-ħajja ta' dejjem. Sa flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx, u f'Mulej wieħed Ġesu Kristu ben waħdini ta' Alla, imnissem minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, daw minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnisser mhux magħmur natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u ħaġġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzju Pilatu mietu difnuh u fit-tielet jum qam bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemmin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bi glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-satna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulejlija tal-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum u weġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem fom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nisqar ma'mudija waħda l-maħfra ta' tnubiet u nistenna l-qawma minn imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Miġburin flimkien għal din iċ-ċelebrazzjoni qaddisa hija r-resqu it-talbit tagħna lil Alla. Mulejkum mal-Knisja tiegħek, jiena biex tkompli twassal l-Evanġelu tiegħek il-bnedmin kollha itolbu. Għatina mulej il-grazzja u l-qawwa biex inkunu d-dixxipli tiegħek billi aħna narfu niġdu lil nfusna, nerfgħu salibna u nimxu warajk. Nitolbu mulej għal-morda kollha. Hawnhekk f'dan is-santwarju tal-Madonna tas-Saħħa nitolbu ħafna għal dawk li huma morda fid-djar tagħhom, fi-sptarijiet, kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta. U nitolbu għal dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu. Nitolbu.
Nitolbu għal paċi fid-dinja, għal paċi fil-pajjiżi fejn il-konflitti u l-ġlied, għal dawk kollha li huma vittmi tal-vjolenza, tal-mibeda, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem nitolbu. Nitolbu għall-vittmi kollha tal-arar li kien hemm fit-Tibet, għall-familji tagħhom u għal dawk kollha li qed jippruvaw jagħtuhom l-għajnuna kollha meħtieġa lin-nies li jgħixu hemm nitolbu. U nitolbu biex aħna dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha, mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha fejn diġà ħajja umana sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Mulejja Natana l-qattant li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem taħt il-ħarsien tiegħek bi Kristu Sidna. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Din l-offerta qaddisa mulej jagħtina dejjem il-barka tas-salvazzjoni u għamel li bil-qawwa tagħha niksbu l-frott tas-sagrament li qegħdin niċċelebraw bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l-fuq, niżu ħajl il-mulej Alla tagħna, sewwew xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. U bit-twelid tiegħu bħala bniedem ġeddet il-bniedem il-qadim, bil-mewt tiegħu ħassar id-dnubit tagħna. Wara li bil-qawmin tiegħu daħħalna fil-ħajja ta' dejjem, bit-tluħ tiegħu fil-lemin tiegħek missier fetħilna l-bibien tas-sema. Għalhekk flimkien mal-anġel qaddisin kollha intennulek ninnu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda qaddis, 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 u li Alla tal-eżerċiti, isma' u tulha glorja tiegħek Osanna, Osanna. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sienata biex mir-rajħ ħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll
Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li xxeret għalikom u l-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax ogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba, fl-imkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek minn ma jsoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Taħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Enna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Giusepp, ma' l-Apostli, ma' San Franġisku l-qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dobietna bħalma naffru minnu ħati għalina u nadaħħalniex fit-tiġrib, iżeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Muli Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija s-slim u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu l-paċi li xulxin. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħna lina. Ħaruf talla. Danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Kristu ħaresni għajta dejjem, amen.
nitolbu. Issa li tqawwejna mulej bil-ħobs mill-mejda tas-sema, nitolbuk biex bil-ikla ta' mħabba twettaq qlub tagħna u tħeġġiġna biex naqdu lilek fħutna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem il-qudies tal-lum mis-Santwarju tal-Madonna tas-Saħħa ġewwa r-Rabat, qudiesa mmexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Nitolbu, mulej Ġesu, aħna nibżgħu u naqtaw qalbna quddiem id-dbatija u slaleb li niltaqgħu magħhom fil-ħajja tagħna. Ejna nifhmu li aħna qatt ma aħna waħedna. Inti dejjem magħna ġala darba aħna nfittxuk u nemmnu fik. Madonna tas-Saħħa idħol għalina u nitolbuk, itlob għalina. Amen. Nawgurawlkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb mimli saħħa u barka.